Issa qegħdin nifhmu iktar għaliex il-Kap tal-Oppożizzjoni ma rridx li jinħarġu l-invoices għall-ħlasijiet ta' DB Group. Din kienet ir-reazzjoni tal-Prim Minsitru Joseph Muscat waqt intervent telefoniku fuq One Radio għall-aħħar żviluppi brabta mal-iskandlu PAGI PN illi iwrew bil-fatti kif l-eluf illi kien jirċievi l-Partit Nazzjonalista kienu donazzjonijiet għaliex għalihom ma kienet jingħata l-ebda servizz. Ma jistax u ma jridx jippubblika invoice ta' kumpanija tiegħu u issa qed nindunaw għaliex għax jekk jippubblika din l-invoice joħorġu il-provi illi hu kiser u ta' struzzjonijiet biex jinkisru l-liġijiet tal-finanzjament tal-partiti politiċi u allura il-ftit kredibilità li jista' jkollu fuq kwistjoni ta' trasparenza it goes down the drain. Muscat sostna li dan juri bil-fatti iktar minn qatt qabel il-kontrasti li hemm bejn il-Partit Nazzjonalista li jippriedka biss u l-Gvern Laburista li ppubblika l-kuntratti kollha li hemm xiġu pubblikati. Għalija konferma li din invoice falsa ta' sistema illegali u allura ir-responsabilità tal-Kap tal-Oppożizzjoni li ilu 4 snin. Kull ġimgħa joqgħod jitkellem dwar it-trasparenza u l-onestà. Min barra l-ksur fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti, dan huwa każ li mhux biss juri kif Simon Busuttil huwa politikament fals sostna Muscat, iżda illi ħareġ fil-beraħ iktar minn qatt qabel il-firda illi hemm fil-Partit Nazzjonalista. Għandna oppożizzjoni illi fil-verità mhijiex maquda hija infarka bejnieta u min mhux kapaċi jżomm partit maqud, mhux kapaċi jżomm pajjiż maqud.